Fil-messaġġ tal-miliet għal din is-sena l-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna tkellem dwar il-parka li jġibu l-uliet u appella biex jinħolqu ċ-ċirkostanzi ħalli pajjiżna jkun jista' jgħoż din il-barka. Minn ġewwa l-bini ta' Hospice Malta jew kif inhu magħruf ukoll bħala l-Istitut Ċini minn fejn illum qed jiġu offruti qatt ta' servizzi paljattivi mingħajr ħlas lill-pazjenti tiegħu, l-Arċisqof awgura li dan il-miliet iservi ta' tarġa oħra lejn il-ħajja ta' dejjem. Dan il-miliet wara li ċelebrajna bħala familja il-50 anniversarju bħala Repubblika, jiena nixtieq insostni, intenni l-appell tiegħi biex aħna l-Maltin u Għawċin nidbirku bit-twelid tal-uliet. Nieħdu ssieb li nagħmlu esperjenza ta' tama għaż-żgħażagħ tagħna, nibnu kultura ta' tama għal-futur u għal-ġenerazzjonijiet li ġejjin biex fihom ikonna il-barka tal-uliet. Hawn sqar li minflok għandna nitnikdu għal fatt li għandna l-inqas rata ta' twelid fost il-pajjiżi Ewropej, għandna noħolqu ċ-ċirkostanzi li jgħinu koppji żgħażagħ biex ikollhom l-uliet. Imma hemm bżonn nieħdu passi konkreti, kulħadd skont ir-responsabilità tiegħu biex noħolqu l-ambjent favorevoli biex il-koppji żgħażagħ jimtlew bit-tama, jibnu l-bejta tal-imħabba tagħhom u din timtela bil-barka tal-uliet. Monsinjur Scicluna sellem lil dawk il-koppji li għalkemm ma jistax ikollhom it-tfal jaslu l-adozzjoni u l-fostering kif irrikonoxxa l-isforzi biex titwielet it-tama li jitwieldu l-uliet f'dan il-pajjiż. L-Arċisqof ta' Malta sellem lill-immigranti Maltin filwaqt li għalaq b'dan l-awgurju. Jalla din is-sena li dalwaqt nibdew tkun sena oħra ta' solidarjetà, taħnina ma' nfusna, taħnina bejnietna. Jalla l-esperjenza ta' dan il-miliet ma mhux biss esperjenza sabiħa ta' ftit jiem, imma wkoll tagħti toma tajba lil ħajjitna lil dak kollu li nagħmlu bejnietna.